Il-15 ta' April tal-1942 bħallum 83 sena ilu Malta u missirietna ingħataw il-premju tal-George Cross mir-Re Sitta tar-Renju Unit. Dan ingħata mill-Imperu Brittaniku fl-eqqel tax-xita ta' bombi li niżlu fuq pajjiżna fix-xahar ta' April ta' dik l-istess sena waqt it-Tieni Gwerra Dinjija. Dan il-ġest ingħata lilna bħala turija ta' apprezzament lil poplu Malti wawċi f'perjodu tbatija u telf ta' bosta minħutu, iżda x-xorta baqa' kuraġġuż u reżiljenti biex konna mill-aktar strumentali f'dan il-konflitt globali. Ftit xhur biss qabel mietet fl-2022 ir-Reġina Elisabetta II, it-tifla tar-Re George Sitta, kienet batet ittra lill-awtoritajiet f'pajjiżna fejn tenniet li l-qlubija tal-poplu Malti mhuma se jintesaw qatt fl-istorja. F'Malta f'nofs il-Mediterran niżlet xita ta' bombi mill-qawwiet tal-assi, jiġifieri dawk Taljani u Ġermaniżi fost l-oħrajn minħabba l-operazzjoni fl-Afrika ta' fuq. Bosta Maltin tilfu ħajjithom u oħrajn tilfu djarhom, speċjalment dawk li jgħixu fin-naħa tal-Port il-Kbir. L-unur tal-George Cross kien eventwalment spiċċa fuq il-bandiera tagħna nazzjonali Maltija mis-sena ta' wara fl-1943. Din kienet l-ewwel u l-unika darba li tali unur ingħata lil pajjiż b'mod kollettiv.